Il-ġebra impeccabli li tinterpreta l-martirju makabru ta' San Lawrenz fil-Knisja tal-Birgu qed tingħata il-ħajja b'xogħol ta' restawr metikolus illi qed isir fuq l-akbar pittura tal-artist Taljan ta' fama dinija Mattia Preti. Din il-meravilja kienet ingħatat il-Knisja Parrokjali tal-Birgu fl-1689 fejn matul is-snin il-kanvas tal-pittura tilef is-saħħa tiegħu bil-konsegwenza li ddajfet it-tensjoni tat-tilab fil-parti t'isfel tal-pittura. Permezz ta' dan ir-restawr ser ikun qed isir xogħol ta' tindifu u rtokk li ser jigglorifikaw ix-xogħol ta' Mattia Preti, illi ser jagħti dera ġdida u mill-isbaħ lil personaġġi li jagħmlu parti minn din l-opra tal-arti. Fi kliem il-konservatur Paul Muscat id-djufija fit-tensjoni tat-tila qed tikkawża sabiex is-saf taż-żeba jinqala minn fuq il-kanvas bil-konsegwenza li kien hemm xi telf numru ta' partijiet tal-pittura. Mawa News il-konservatur spjega x-xogħol ta' restawr li għaddej fuq dan il-patrimonju. Aħna dak huwa li nnatfu il-ħmiġ li hemm fuqu, innatfu il-verniċ li m'għadux jagħmel il-funzjoni tiegħu u nerġgħu intuh verniċ ġdid li jkun jista' jipproteġi l-pellikola pittorika. Il-preservazzjoni ta' dan il-wirt storiku qed isir bil-għajnuna ta' Bank of Valletta, bilan li dan jiġi salvagwardjat ħalli jitgawda minn kulħadd. Nuna li qed nagħtu din il-Knisja biex jiġi restaurat dan il-kwadru prestiġjuż qed ninvestu fil-patrimonju u fil-kultura ta' dan il-pajjiż. U aħna xtaqna permezz ta' din l-għajnuna illi n-nies japprezzaw x'għandna ġo dan il-pajjiż. Il-konservatur Muscat qal li wara t-tindif fil-fond tal-pittura, il-gwarniċ massiv tal-injam ser isirulu tibdiliet sabiex jippermetti li l-pittura tiġi sterata minn żmien għal żmien. Huwa qal li l-partijiet li bdew jintilfu ser jiġu integrati bis-sieħu diversi dettalji, b'mod speċjali l-istrutturi fl-isfonti li bħalissa jinsabu moħbija taħt saffi ta' ħmieġ li akkumula matul is-sekli. Għal dal-boħra ser ikunu viżibbli b'mod ċar.